في العشية، دايم في العشية تحسب اسكريتسيوني تا chitarra مدهية ti racconta محبة oscura io forse salma bekkejja forsi pespiża ta' għasfur jew karba ta' maħqur fl-intrata tal-qawmin forsi tirrakkunta rwajja ħallumi u żafran fuq l-oqbra tal-profeti u l-poeti minsija. Jekk lili Allah għamilni mill-lellux lilek middija darba kien hemm sirena Maltija tirrakkonta l-ħajja bit-takkuna takkunita timla fil-għaxija dejjem fil-għaxija tistidin in-nisa tal-Ambra biex inixfu sidinhom quddiem għajnejn il-poeżija ja Arusa Maltija dik iż-żifna aħħarija x'kienet bexxa ta' fwieħa jew toffieħa mibdija ja mara żingara ja amira arbija jekk inti l-gitarra ta' fil-għaxija ixha li bla ma taħraqni għal kollox ħallili żewġ strofi minn demmi biex ndewwi ruħi minn kollox ħlief mill-imħabba ta' takkuntek hija u tidwi fuq il-minaretti tal-Andalusija.